Il-mart fil-qalb huwa il-kawża numru 1 tal-imwiet f'pajjiżna. Konxi minn dan fl-Isptar Mater Dei tfakkar il-Jum Dinji għall-Qalb. Forsi aktar mill-indirizzi ta' bosta esperti fil-qasam tal-kardjoloġija li taw pariri sirja, laqat lil bosta tal-messaġġ ta' pazjenti li rnexxilhom jibdew paġna ġdida f'ħajjithom wara komplikazzjonijiet f'qalbhom. Rita Viakava aċċettat li titkellem magħna u spjegat kif il-problemi f'qalbha bdew minn kmieni. Jiena bdiet meta kont żgħira kelli reumattiżmu, attakkat lil qalb, sirt naf li kienet attakkat lil valv, ordiri forsi kelli dawk il-15-il sena, 14, xi ħaġa hekk. U dejjem kbirt bija kont niġi għal outpatient u nagħmel regolari, però mbagħad dal-aħħar bdejt naqta' ħafna lura anke fil-mixi, nejja, naqta' nifsi. U meta ġejt u għamlu li raġaw it-testijiet sabu li jiena għandi bżonn nagħmel operation. U dħalt għalija f'Marzu ta' dis-sena u niżik ħajla alla twillit mill-ġdid. Filwaqt li spjegat li l-apparat użat illum f'Mater Dei huwa avvanzat ħafna u bekk il-pazjent huwa mejjun aħjar, hija saħqet fuq l-għajnuna tingħata biex minn ġurnata għall-oħra tħossha aħjar. Għandna l-ġim hawnhekk stess, niġu darbtej fil-ġimgħa, sa spiċċajt il-kors u nibda treatment u rota, u looking forward li nibqa' niġi hawnhekk għax veru hawn min jieħu ħsiebna n-nurses li jkun hemm magħna l-ġim, bellezza, jgħinuk ħafna. Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji għall-Qalb, is-Soċjetà Maltija tal-Kardjoloġija organizzat taħdita interessanti dwar il-kura iżda wisq aktar dwar il-prevenzjoni għall-mart tal-qalb. Hawnhekk tkellmet iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold is-Sinjura Michelle Muscat li enfasizzat fuq l-għażliet li nagħmlu f'ħajtna. Fuq kollox spikka il-messaġġ ta' tama u koraġġ ġej minn qalb qed terġa' tħabbad bla xkiel għax twildet mill-ġdid. Min xin sakemm niġi biex norqod ma nidħolx fis-soda, nippassiġġa, ma trix tintelaq. Però trid ikollok il-kuraġġ u l-kuraġġ hekk tagħmlu sibu.